Il-Bord tal-Inkjesta Pubblika investiga biss terz tal-Istat u għalhekk biss il-Gvern preżenti, hekk stqar l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fi stqarrija li għamel fil-bidu tax-xhieda tiegħu fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Huwa qal li l-investigazzjoni kellha ssir fuq l-Istat u mhux fuq il-Gvern preżenti kif fil-fatt sar. Stqar kif l-Istat ma bedix fl-2013 u hemm ħafna affarijiet li l-effetti tagħhom għadhom jinħassu wara snin ta' tmexxija ta' gvernijiet preċedenti. Qal li l-Bord ma tax każ is-sitwazzjoni qabel l-2013 u żied jgħid li l-Istat mhux biss il-Gvern u barra l-Eżekuttiv għandek il-Leġislattiv u l-Ġudikatura. Fuq il-Leġislattiv ukoll kien hemm akkużi serji minn Daphne Caruana Galizia iżda qatt ma sar skrutinju mill-Bord. Lanqas fuq il-Ġudikatura ma kien hemm investigazzjoni li Daphne Caruana Galizia wkoll kitbet dwarha kemm il-darba saħaq Dr. Muscat. Joseph Muscat tefa' dawl fuq attentat ta' frame-up fejn spjega kif Melvin Theuma uża l-ftuħ ta' Kastilja l-awgurju tal-miliet sabiex jieħu ritratt miegħu. Spjega kif fil-miliet tal-2018 bħal kull sena huwa kien jilqa' l-awguri tan-nies. Is-servizzi segreti qalulu li kienu ntraċċaw telefonata ta' Theuma u qalu li hu kien qal li ser jidħol u jieħu ritratt miegħu meta jkun hemm l-awguri. Talabhom jgħidulu min hu u qal li kien hemm nies tas-servizzi segreti stazzjonati hemm fil-kamra. Qal li daħal is-sur Theuma mal-familja tiegħu jieħu ritratt u warah daħlet sinjorina li kienet bint Vince Muscat il-Koħħu li huwa wieħed minn dawk akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Din qaltlu x'se nagħmlu fuq ta' Vince Muscat. Qalilha li hu ma jitkellimx fuq dawn l-affarijiet. Spjega kif dak il-ħin waqaf mill-awguri u informa lis-servizzi segreti dwar dan kollu. Qal li llum għandu dubji kbar kemm dan kollu kienx frame-up li ma rnexxiex għal xi raġuni jew oħra. U għatenna li ma' Jorgen Fenech qatt ma kellu laqat uffiċjali f'Kastilja, iżda kien ġieli jiltaqa' miegħu biss f'attivitajiet soċjali. Irrakkonta wkoll kif kien Keith Schembri li qallu biex jinvolvu lill-Pulizija Barranija. Stqar li jekk kif sar magħruf li kienet inqatlet Daphne Caruana Galizia, Keith Schembri daħal fl-uffiċċju u qallu li jekk ma jdaħlux il-barranin fiha ma jkunux jafu eżatt ġara. Stqar li taħ l-idea li jitkellmu mal-Amerikani iżda raw li jitkellmu mal-Ewropej ukoll. Joseph Muscat stqar li tkellem mal-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvolvu l-Europol u tkellmu mal-Olandiżi u l-Ingliżi u ġie kkuntattjat Mark Shapiro, rappreżentant tal-Gvern Amerikan f'Malta li jarfu li l-FBI jistgħu jiġu Malta l-għada minn Ruma. Dwar jekk lejliet l-arrest ta' Jorgen Fenech huwa kienx qal lil Keith Schembri biex ma jitlaqx mill-pajjiż huwa wieġeb li kien qallu ara ma jitlaqx. Stqar li kien huwa li jinterpreta li jċempillu madankollu qal li ma jiddispjaċih xejn li żammu milli jaħrab mill-pajjiż u jitressa quddiem il-ġustizzja. Dwar jekk lil Keith Schembri staqsih x'għaliex ma qallux dwar Jorgen Fenech u 17 Black, qallu li din kienet kwistjoni ta' negozju bejniethom it-tnejn u li ma kellax taqsam xejn mal-Electrogas. Stqar li lil Jorgen Fenech qatt ma staqsih. Meta mistoqsi dwar l-intimità li l-Gvern kellu man-negozju huwa stqar li kull gvern fid-dinja u anke dak f'Malta irid ikun qrib in-negozju, qal li l-ekonomija titmexxa minn mhux iktar minn 10 min nies. Stqar li l-ekonomija reali hija kruċjali u t-titjib fil-ħajja tan-nies kienet kruċjali. Stqar li l-intimità bejn in-negozju u l-Gvern ilha hemmhekk. Hawnhekk għamel referenza l-awtobiografija tal-President Emeritu Dr. Edi Fenech Adami. Fenech Adami kien tkellem dwar meta waqa' l-Gvern tal-Fred Sant. Stqar li lil John Dalli kien qallu li kien irranġa diġà biex ajruplan ta' Thomas Group imur għalih il-Libja sabiex ikun preżenti fil-Parlament u jwaqqa' l-Gvern. Spjega li b'dan kollu mhux jgħid li hemm xi ħaġa ħażina imma din żgur hija intimità man-negozju. Dr. Muscat stqar kif fl-aħħar 40 sena kien hemm il-fuq minn 100 każ ta' tqejjed ta' bombi u minn dawn kollha f'każ wieħed biss ġew identifikati il-persuni suspettati wara r-reati u tresqu quddiem il-ġustizzja. Stqar li ma' żmien l-infurzar dejjem issaħħaħ. Fakkar kif gvern immexxi minnu neħħa l-preskrizzjoni dwar reati ta' korruzzjoni u għalhekk għamel waħda mill-aktar tibdiliet b'saħħithom f'dan ir-rigward. Fi stqarrija fl-aħħar tax-xhieda huwa stqar li lahu u lanqas familtu m'għandhom il-ħsieb li jitilqu mill-pajjiż għalkemm xogħlu huwa wieħed internazzjonali u għalhekk isifer ukoll. Stqar li kien hemm bniedem mill-Istati Uniti li qal li Joseph Muscat għandu każijiet kontrih fl-Istati Uniti.
Huwa spjega li l-flus li qala bl-araq ta' ġbinu investihom fi prosekuturi Amerikani fejn dawn għamlu riċerka u tawħ iċ-ċertifikazzjoni li m'hemm l-ebda kawża kontrih jew investigazzjoni fil-konfront tiegħu. Ix-xhieda tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat komplit wara bibien magħluqa sabiex Dr. Muscat ta' dettalji dwar il-laqat li kien ikollu mas-servizzi sigreti minħabba li għandu obbligi legali x'jirrispetta. Għalhekk il-medja u l-pubbliku intalbu joħorġu mill-awla. Intant fix-xhieda tiegħu Dr. Muscat qal li hu qatt ma instiga il-mibeda.